Se tirritorna mill-ġdid il-fira l-kbira bejn is-6 u s-16 ta' Lulju f'Monte Cristo. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fejn itqal kif din il-fira li tradizzjonalment issir fin-naxxar hija waħda li tqanqal in-nostalġija f'bosta Maltin. Għalhekk din is-sena se tiċċelebra propju din in-nostalġija permezz ta' kollaborazzjoni ma' Krisander Aġus u Daniel Kirkop magħrufin aħjar bħala Dan u San. Waqt it-tħabbir ta' din il-fira ġie spjegat kif din is-sena il-fira l-kbira se tkun maqsuma f'16 sezzjoni sabiex wieħed isib fira organizzata skont il-prodotti offruti. Fost l-oħrajn wieħed jista' jsib sezzjoni tal-annimali, tiġijiet, kċejjen, kotba u opri tal-baħar fost l-oħrajn. Daniel Kirkop qal li din is-sena l-fira se tkun waħda varjata ferm, tant li kull min iżura se jkun jista' jara xi ħaġa differenti f'kull ġurnata tagħha. L-iskop tagħna huwa li persuna ma tistax iddura f'darba, titix darba, darbtej, 3 darbiet u għalhekk kuljum ħajkun hemm entertainment differenti. In-nies kollha kummerċjalment ukoll l-eżibituri ħankun qed intuhom ukoll daqsxejn add-ons biex ikunu jistgħu jeżibixxu u jeżibixxu ruhom huma wkoll kif permezz ta' studju li ħajkun hawnhekk stess li jistgħu jwasslu l-messaġġi promozzjonali lin-nies li qed jarawna mid-dar jew qed jaraw is-social media, ħajkonna wkoll radju qed jitrasmetti il-ħin kollu minn hawnhekk, insomma ħadd tkun esperjenza sabiħa. Min-naħa tiegħu Krisander Aġus spjega li f'dan il-post mill-isbaħ kull min iżur il-fira anke bit-tfal se jkunu jistgħu jgawdu lejl divertenti. Qal li apparti d-divertiment wieħed se jkun fiċ-ċans li joħroġ mill-fira rebbieħ. Qed nafsu ħafna fuq tfal, ħajkonna ice rink, ħajkonna l-ikbar bouncing castle qatt tintra ma' Malta, ġifieri fuq minn 25 metru, u se jkun hemm ħafna attivitajiet għalihom biex ma jiddejqux mal-ġenituri bażikament. Apparti minn hekk għandna stage, naħseb da ħajintoġob ma' ħafna nies. Illi da fuq il-ħin kollu nrebħu r-rigali, il-ħin kollu. Ovvjament ikollhom jagħmlu xi ħaġa żgħira biex jirbħuh, imma naħseb dak ħankunu qed immexxu ħin u Daniel u naħseb min jafna jaf x'tip ta' komedi nagħmlu u sabiħ u toħroġ minn hemm xi ħaġa f'idejk.